Merħba, erġajna ltqajna biex tismaw l-istorja hux illum mill-ġabra ta' Ward, magħżulin minn Terence Portelli u illustrazzjonijiet ta' Paul Caruana. Fil-ġnien tagħna ġew il-frifet biex jilagħbu fuq il-fjuri, ġew il-bojot, ġew is-sofor, ġew oħrajn bidlet kuluri. L-ewwel marru ħdejn il-qranfla u żifnu la żewġ żifniet, imbattaru lejn il-ġilju u kantawlu żewġ għanjiet. Imbattelqu lejn il-vaska bl-ilma ċarsa fuq mimlija, waqfu jħarsu fuq ix-xifer lejn il-ħuta ħamranija. F'daqqa waħda bħeffa kbira telqu jtiru l-koll flimkien, taru l-fuq il-fuq mis-siġar sama qabżu l-ħajt tal-ġnien. Ħanaqralkom poeżija jisimha Stampa Sabiħa mill-ktieb Aqta' xrajt versi għat-tfal ta' Philip Grech u disinji ta' Marisa Attard. Stampa sabiħa. Pinġejt stampa sabiħa xemx tiddi ġewwa ġnien, bis-siġar ħodor, orja u fjur ma' kull imkien. Għasafar qed jittajru, vaska kollha ħut, xiqtates qed jonosu, ħammim abjad fuq il-bjut. Jekk intom tixtiequ tpinġulna xi stampa sabiħa ta' xi ġnien, ibagħtu lilna. Nittama li narawkom darb'oħra. Ħudu ħsieb. Ciao!